Il-liturġija tal-kelma. Bħalma aħna niddialogaw bejnietna, bniedem ma' bniedem, hekk fil-liturġija tal-kelma għandna dialogu bejn Alla u l-bniedem. Meta waqt il-quddiesa nisimgħu il-qari, inkunu nistgħu narfu dak li Alla irid jgħidilna. Fi kliem ieħor, inkunu nistgħu nħossu l-imħabba tiegħu għalina. Meta aħna fil-liturġija tal-kelma nisimgħu il-qari, f'dal mument tkun qed titwasslilna aħbar ta' salvazzjoni, aħbar ta' ħajja ġdida, għax Alla jimpenja ruħu bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba tiegħu għal ġid tagħna. Nhar ta' Ħadd u fil-festi l-kbar tal-Knisja aħna jkollna 3 siltiet mill-Kotba Mqazza. Fl-ewwel qari li hu dejjem meħud mit-Testament il-Qadim minn barra fiż-żmien tal-Għid, Alla jħejjina kif kien għamel mal-poplu Ludi biex nilqgħu ir-rigal tal-grazzja li hemm lesta lina. F'dal mument Alla l-Missier permezz tal-kelma tal-profeti ikellimna dwar il-Messija mwiet u jqanqal fina ix-xewqa u l-ħeġġa għalih. Is-salm responsorjali huwa t-tweġiba tagħna għall-qari li nkunu għadna kif smajna. It-tieni qari hu dejjem meħud minn xi kitba tal-Apostli. Hawnhekk għandna xhieda ta' kif għexet il-Knisja tal-bidu, jew aħjar kif l-Apostli kienu jħeġġu bil-kliem tagħhom lill-ewwel insara biex jimxu fuq it-tagħlim ta' Kristu. F'dawn il-kitbiet għandna wkoll ir-riflessjoni tal-Apostli fuq it-tagħlim ta' Kristu. It-tielet qari huwa dejjem l-Evanġelju. Ir-ringrazzjament tagħna lil Alla talli ħa l-inizjattiva u beda dan id-dialogu magħna nesprimuh fit-tmiem l-ewwel u t-tieni qari meta l-lettur jgħid il-kelma tal-mulej u aħna nwieġbu inroddu ħajr lil Alla. Wara l-Evanġelju, it-tweġiba tagħna tkun tifħir lilek Kristu.